L-ewwel pass illi jrid isseħħ biex tibda tissewwa dil-ħsara hi illi l-Prim Ministru jerfa' ir-responsabilità u jitlaq. Jerfa' ir-responsabilità u jirreżenja. Għat-tielet darba f'temp ta' 3 ijiem, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Gvern ħarab milli jerfa' responsabilità politika fil-Parlament fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Fil-Parlament, il-post fejn suppost il-parlamentari iwieġbu għas-sejħiet tal-poplu għaliex huwa l-istess poplu li tagħhom il-privileġġ li jkunu hemmhekk. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qed ikompli jkun il-vuċi tal-poplu Malti u Awċi dan fl-istess waqt li eluf kuljum fit-toroq qed jipprotestaw u jitolbu lill-Prim Ministru biex ma jibqax imexxi lill-pajjiż. Hemm ninforma lill-Kamra illi ġala darba il-Prim Ministru ta' pajjiżna ma jirrikonoxxix x'in ir-responsabilità politika, aħna ma nibqgħux nittrattaw u nitkellmu f'dan l-istadju ma' gvern li tilef il-leġittimità. Grazzi. Da mhux point of order. Mhux point of order. Ordine tal-ġurnata. Hekk joġobkom. L-ordine tal-ġurnata. Kien għalhekk illi l-Oppożizzjoni kollha għażlet illi ma tipparteċipax f'diskussjoni ta' business as usual fil-Parlament flimkien ma' gvern li sar illeġittimu hekk kif il-poplu Malti jinsab imwaħħal taħt xokk b'dak kollu li qed iħammar wiċċ Malta mad-dinja kollha. Aħna staqsejna mistoqsija waħda biss. Jekk il-Prim Ministru meta jitqies dak kollu li ġara f'pajjiżna fl-aħħar 48 siegħa fl-aħħar ġranet fejn għandna l-poplu Malti u Awċi kollu ix-xokjat, mitluf ma jistax jifhem, qed jistenna direzzjoni, qed isaqsi s-soċjetà ċivili tipprotesta fit-toroq, iż-żgħażagħ l-assoċjazzjonijiet, l-għaqdiet, kulħadd joħroġ stqarrijiet ta' kundanna l dak li ġara u l-Prim Ministru jibqa' ma jrid jerfa' responsabilità politika. Joseph Muscat qed ikompli jaħrab milli jerfa' responsabilità fid-dawl ta' żviluppi sensittivi li qed iseħħu bħalissa f'Malta. Dan meta Seat 17 Black Jorgen Fenech għadu sal-lum qed jistenna risposta fuq it-talba tiegħu biex jingħata maħfra presidenzjali. Fenech irid jikxef informazzjoni sensittiva fuq Keith Schembri, l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru, iżda ħafna qed jistaqsu kif jista' jiddeċiedi Joseph Muscat fuq din il-proklama meta hemm involut direttament il-ħabib tiegħu Keith Schembri li sa ftit aktar minn 24 siegħa ilu kien għadu qed imexxi Kastilja. Muscat ilu snin jiddefendi lil Keith Schembri fil-waqt li hu mifhum li Schembri kien ilu jitlob lill-Prim Ministru biex iħallih jitlaq anke meta ħabbar ir-reżenja ta' Chief of Staff tiegħu Joseph Muscat baqa' jgħid illi xtaq li Schembri jibqa' jaħdem miegħu u rringrazzjah tax-xogħol tiegħu. Fl-istess waqt li Schembri ittieħed mill-Pulizija għall-interrogazzjoni fuq akkużi serji.